484 mistoqsija parlamentari li saru f'din il-leġislatura għadhom mhux imwieġba. Dan ħareġ minn mistoqsija parlamentari li għamel l-Speaker id-deputat tal-Oppożizzjoni Chris Said. Fil-mistoqsija tiegħu id-deputat Chris Said staqsa lill-Speaker Angelo Farrugia kemm hemm mistoqsijiet parlamentari li sal-lum għadhom mhux imwieġba jew li risposta għalihom kienet dik li t-tweġiba tingħata f'seduta oħra. Id-domanda kienet tinkludi wkoll kemm mill-484 mistoqsija mhux imwieġba huma pendenti minn kull ministeru. Mit-tweġiba tal-Speaker ħareġ li l-aktar ministeru li ma rrispondix mistoqsijiet kien dak għall-Ġustizzja, l-Kultura u Gvern Lokali li hu fidejn il-Ministru Owen Bonnici b'91 mistoqsija mhux imwieġba. Isegwi warajh hemm il-Ministeru tal-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal u s-Solidarjetà Soċjali li jaqa' taħt ir-responsabbiltà tal-Ministru Michael Falzon b'77 mistoqsija parlamentari mhux imwieġba. Bit-tweġiba li jingħata d-deputat Chris Said għall-mistoqsija tiegħu lill-Speaker ħareġ kif l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, il-Ministeru għall-Għawdex, il-Ministeru tal-Intern, il-Ministeru tat-Trasport u l-Ministeru għall-Ambjent ukoll huma fost l-aktar ministeri li għandhom mistoqsijiet parlamentari mhux imwieġba jew pendenti.